L-isfida li ta' spiss jaffaċċjaw l-intrapriżi żgħar hija minn fejn se jakkwistaw il-finanzi biex iwettqu l-investiment li jixtiequ jagħmlu. Permezz ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropew u istituzzjonijiet Ewropej tnediet l-inizjattiva SME li se tindirizza din il-problema. In-negozji jistgħu jibbenefikaw minn 15 miljun euro minn fondi Ewropej allokati għall-2014-2020 u dan fl-ewwel fażi tal-programm. Huwa maħsub li aktar minn 845 negozji żgħar se jibbenefikaw u dan se jwassal għal investiment ta' 60 miljun euro. L-intrapriżi se jirċievu self dirett u se jgawdu minn interessi aħjar u aċċess aħjar għal fondi. Għalhekk is-sem tal-banek kummerċjali huwa kruċjali. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech spjega kif dan se jnaqqas il-burokrazija li kemm il-drabi jiltaqgħu magħha. Li aħna qed nagħtu impetus lill-ekonomija Maltija, qed nindirizzaw ammont ta' fondi lill-intrapriżi żgħar. Normalment l-intrapriżi żgħar, speċjalment wara il-kriżi ekonomika u finanzjarja li kien hemm fl-Ewropa sabuha diffiċli, il-banek ma kienx qed jisselfu jekk ma jkollhomx garanziji totali, allura qed nagħmluha faċli qed naffaċilitaw li huma jistgħu jisselfu. Allura mhix ħajkollhom dak l-irbit. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg irrimarka li din mhix se tkun l-unika inizjattiva għall-intrapriżi żgħar. Fil-fatt hemm ħsieb li jkunu allokati fondi għall-intrapriżi mis-settur tal-enerġija. Wara Spanja pajjiżna sar it-tieni pajjiż fl-Unjoni Ewropea li adotta dan il-programm tal-SMEs. Ħaġa li ġabet ir-rimarki pożittivi t-istituzzjonijiet Ewropej bħal Fond tal-Investiment Ewropew u Bank għall-Investiment Ewropew. F'messaġġ li ntwera l-Kummissarju Ewropew għar-Riċerka, Xjenza u Innovazzjoni u l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea qalu li inizjattiva SME tinkoraġġixxi investiment privat u dan se jwassal għall Ewropa iktar kompetittiva.